It-tlieta filgħodu Ġulja Farrugia qaltilna li l-Ministru tas-Saħħa ma jieħux id-deċiżjonijiet. Fil-għaxija Chris Fearn insista li xorta għandna nimxu mar-regolamenti. Evidenti fuq wiċċ Chris Fearn l-iskumdità tas-sitwazzjoni ma li Net News saqsih fuq il-messaġġi konfliġġenti li qed joħorġu min-naħa tal-Ministeru tat-Turiżmu. Bil-Ministru tas-Saħħa jibqa' jinsisti li għandna nibqgħu inżommu mar-regolamenti. Messaġġi huma ċari, importanti li kulħadd josserva id-distanza soċjali, jilbes il-maskri u joqgħod għall-regolamenti li jkun ħareġ. F'dawn l-aħħar xhur kienu qed jintbagħtu diversi messaġġi konfliġġenti. Fuq naħa Prim Ministru li qalilna biex ma nħarbtulux is-sajf u li sitwazzjoni hija taħt kontroll. U min-naħa l-oħra il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn li qed jappella lil pubbliku biex fil-festi tal-miliet il-familji ma jinġabrux flimkien fid-djar u li sitwazzjoni mistennija tigrava. Għalkemm Ġulja Farrugia qaltilna li d-deċiżjonijiet mhux qed jittieħdu mill-Ministru Fearn. Id-deċiżjonijiet ma jsirux mill-Ministru imma mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika. Konsultazzjoni miegħu. L-aħħar sqarrijiet mill-Ministru tat-Turiżmu ġabu kundanna minn bosta entitajiet fosthom l-uffiċjali tas-saħħa ambjentali u mill-Assoċjazzjoni tal-Pulizija.